iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Rajtajjeb tirani f'merat onja fis-sewwa għaddis hawn tawili dak li kell tas-sema li waħadni ma jibħed lażin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Nsellem lilkom hawnhekk preżenti waqt li nippreżentaw it-talb u l-ħajja tagħna kollha kemm hi. Tislima minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu tasal lilkom li qegħdin fil-qrib u fil-bogħod, partikolarment intom li jissegwu UTV u l-mezzi soċjali tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, partikolarment l-emigranti tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-quddisa li tfakkar id-dedikazzjoni tal-Knisja tal-Katedral tal-Papa San Ġwan Lateran ġewwa Ruma, waqt li nitolbu maħfra mill-ħtijiet u n-nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti tama għal min imut fidejk Kristu ħniena. Inti lena għal qaddisin kollha mulej ħniena. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja għal Alla fl-oli tas-smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla inti tħejja għalika mara l dejjem, mibnija b'ġebel ħaj, mażul. Kattar fil-Knisja d-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalem tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tat-santwarju u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt il-għadba tas-santwarju lejn il-vant, għax is-santwarju kien iħares lejn il-vant u l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-għadba, in-naħa tan-nofsinhar tal-altar. Imbagħad ħareġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-vant. U l-ilma kien inixxi minn naħa tal-lemin tal-għadba u qalli dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-vant u nieżel lejn l-araba u meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri illi minn kull fejn tgħaddi dik ix-xmara
kull ħaġa ħajja li titċaqlaq tgħix u jkun hemm kotra kbira ta' ħut għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb. U jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi dik ix-xmara. Fuq iż-żewġ tiġtu ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbielx u l-frott tagħhom ma jonqosx. Kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq tagħhom ikun duwa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Tifraħ il-belt ta' Alla. Kennu qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq tagħna. Għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titrijet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar ngħidu tifraħ il-belt ta' Alla. Hemm xmara l-iswieqi tagħha iferħu il-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Ngħidu tifraħ il-belt. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejja waraw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Ngħidu Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla skont il-grazzja li tani Alla bħala bennej għaqli. Jiena għedt il-pedament, ħaddieħor jibni fuqu. Imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed f'dak li ġat qiegħed u dan hu Kristu Ġesu. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu. Għax qaddis hu t-tempju ta' Alla li huwa intom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Għażilt u qaddist din id-dar jgħid il-mulej biex ismi jkun fija għal dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob lejt tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ, ħamiem u min kien bil-qiegħda qed isarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jisarfu qalbilhom l-imwejjed. U l-bejjija tal-ħamiem għalilhom warbu dawn minnaw. Dar missieri tamlu wiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu u x'sinjal se turina li tista' tagħmel dan? U Ġesu eġibhom ħottu dan it-tempju. Fit-tliet ijiem jien nerġa' ntellu. Il-Lut qalulu dat-tempju ħa 46 sena biex inbena u nsettellew fit-tliet ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dan li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għal festa tal-Għid kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali
li kien qiegħed jagħmel. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bil-qari tal-Vanġelu nitnatfu mid-dnubiet tagħna. Intażel dan il-qari marbut mat-tempju, mad-dar ta' Alla. Tempju li imbagħad San Pawl x'inġi biex ikellimna għalinna mhux biss il-ġebel imma tempju tal-Ispirtu jammar fil-laħam, fil-ġisem, id-dem illi aħna inġorru dal-Ispirtu fil-ħajja tagħna, fil-ġisem tagħna. Intom it-tempju ta' Alla, xi ħaġa kbira. Jista' jkun li għada xi ħadd ikun qed jisma' l-quddies u jinduna li l-qari mhux dak li għamilna llum. Qed naqraw dan il-qari għaliex illum hija dedikazzjoni ta' waħda mill-knejjes il-kbar li hemm ġo Ruma, il-Katedral tal-Papa Franġisku, waħda mill-4 bażilċi kbar illi bena t-tifel ta' Sant'Elena, Kostantinu. Sakemm ġie Kostantinu, l-Knisja kienet għadha f'persekuzzjoni. Allura knejjes il-fuq mill-wiċċ tal-art ma kienx hemm. Kienu jużaw dawk li ngħidulhom il-katakombi. Imbagħad meta saret il-paċi bl-editt ta' Milan, it-tifel ta' Sant'Elena, Kostantinu, bena dawn il-knejjes. Waħda fejn hemm mitfun San Pietru, ngħidula l-Vatikan, l-oħra l-barra mill-ħitan ta' Ruma, fejn hemm mitfun San Pawl. Imbagħad it-tielet waħda fejn beda l-kult marbut mal-Madonna fl-Oċċident, Santa Marija Maġġore, dik il-Knisja li l-Papa qabel isifer dejjem imur jitlob lill-Madonna f'dik il-kappella. U l-aħħar waħdija dejn San Ġwan il-Lateran, katedral tal-Papa illi hija Ruma, illi jurina illi jisma' dan it-tempju ġie konsagrat għaliex fih hemm il-preżenza tal-Alla. Spazju qaddis aħna nfittxuh biex nitolbu fih u f'dal post Alla ikellem il-qalb. Kemm drabi immur il-Knisja, immur it-tempju, immur il-quddies, fiżikament inkun qiegħed fuq il-bank jew arkubtejja jew bil-qiegħda jew bil-wieqfa. Imma moħħi ma jkunx hemm. Kemm hu importanti li nagħmlu qabża fil-liturġija tagħna, fil-knejjes tagħna, fil-quddies tagħna. Aħna jista' jkun li bħala Maltin u Awċin aħna reliġjużi, imma mhux daqshekk spiritwali. Pereżempju, x'in nidħol fid-dar tal-Alla? Bliema atteġġjament nidħol? Insellem il-Ġesu fit-tabernaklu, jew l-ewwel li naqbad niskrolja l-mobile. Moħħi f'ħajja mtajra u tiġri nipprova niġbru biex it-talb tiegħi ma jibqax ix-xoftejn biss imma jinżel fil-qalb tiegħi u ngħid x'paċi ħassejt meta tlabt. Jista' jkun ukoll li aħna nitqarbnu, jiġifieri nirċievu l-ikbar rigal, l-isbaħ rigal u tqarbin ma napprezzawx. Qisu jibqa' xi ħaġa tal-qoxra. Aħna stess ma nindunawx x'rigal kbir għandna ġewwa fina. U allura kif nimxi, kif ninżel arkubtejja, kif inkellem il-Ġesu, kif nisma' lil-Ġesu. Ukoll il-pritka jew il-kelma tal-Alla. Sissa diġà smajna 3 biċċiet. L-ewwel qari meħud mill-profeta Eżekjel mnejn l-ilma li joħroġ mit-tempju jagħmel il-ġid. Jagħti l-ħajja. U aħna hawnhekk nirċievu ħafna mingħand Alla. It-tieni qari li issa ħanitkellmu fuqu intom tempju tal-Ispirtu tal-Alla u l-Vanġelu li rajna llum.
tkeċċi dak li qalbek qed jagħmilha għar tal-ħallelin. Ma nħallux il-knejjes tagħna isiru suq. Ma nħallux il-knejjes tagħna isiru post li bih ma ngħinux għal dak li hu spiritwali t-talb il-laqgħa tiegħi malla. U allura kif għandi nġib ruħi, kif għandi nilbes, meta għandi nitkellem, meta għandi nkanta, meta għandi nitlob, meta għandi ninżel arkubtejja. L-aħħar ħaġa, kemm hu sabiħ it-tempju talla, kemm jurina l-preżenza talla li hija jisbaħ. Isbaħ minn da kollu huwa intom. San Pawl qed jgħid intom it-tempju talla. Intom qed iġġorru l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu talla ġewwa fikom. U min jeqret it-tempju, jeqret lilkom, Alla jeqret lilu. Għax intom prezzjużi. Men issa ma baqgħetx xi ħaġa barra minna. Issa San Pawl qed jgħidilna li ġewwa fina qed inġorru teżor. Jekk jien sawwatt il xi ħadd, jekk jien bil-sieni marrat il xi ħadd minħabba kalunja li jett, jekk jien ma qgħadx attent għal kliem li nuża, jekk jien idejja kienet ħafifa u sawwatt il-lulid, il-żewġ, il-marti, jekk jien għamilt il-ħsara u traffikajt persuni jew utilizzajt il-persuni fil-prostituzzjoni, il-pornografija, bħal meta għandi l-ummija qed nuża lill-marti għall-iskopijiet tiegħi jew il-ħaddieħor u x'inhu żgħid oġġett irmajtu, ma bqajniex fid-dinjità tal-persuna. Ħbib tiegħi, nistgħu nitkellmu kemm għandna nieħdu ħsieb tarbija li għad m'għandix vuċi. Nistgħu nitkellmu mid-dinjità ta' kull persuna, l-aktar il-persuna li tinsab imwarba waħida. Nistgħu nitkellmu minn persuna fraġli għax marida u dajfa u trid minn ħaddieħor. Nistgħu nitkellmu mill-anzjan. Nistgħu nitkellmu minn sitwazzjonijiet fil-familji fejn hemm vjolenza domestika. Nistgħu nitkellmu minn tant realtajiet fejn il-vizzji ma jħalluniex illi nikkuraw, nieħdu ħsieb lil dawk li għandna nagħtuhom l-ewwel post, partikolarment meta hemm miċkejknin u meta hemm it-tfal. Iva, għalhekk San Pawl qed jgħidilna min jeqret it-tempju ta' Alla. Le, ma nistgħux nibqgħu għaddejjin b'dan il-qtil, ma nistgħux nibqgħu għaddejjin b'dan il-qerq, ma nistgħux nibqgħu għaddejjin b'din il-ħsara. Għaliex? Għax dik il-weġa li jint għamilt il-dak jew il-dik jew il-dak qed tagħmilha lil Kristu. Intom tempju talla, ejduli qabel inkomplu l-qudiesa. Kieku ma ngħixux aħjar, kieku ma nkunux aħjar, u mela nafġu wieħed il-ieħor, dan irid Alla minna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistaqar mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet, il-ħajja għaż-żmien li ġej. Amen.
ejja wissa miġburin flimkien għal dik is-sejħa li Ġesu għalinna fejn tnejn jew tlieta miġbura f'ismi jien inkun f'nofskom, irresqu t-talb tagħna. Waqt li qed infakru il-Knisja fejn il-Papa għandu l-kattedra, nitolbu hekk f'dawn iż-żminijiet biex l-għaqda ta' Knisja waħda qaddisa kattolika u apostolika jibqgħu elementi marbutin mal-fidi u l-esperjenza fi Knisja Kattolika Kristjana. Nitolbu biex il-gwerer jisktu l-armamenti, nitolbu biex il-ġlied, l-inkwiet, it-tribulazzjonijiet, il-vjolenza, il-kattiverja nindunaw li mhumiex ġejjin minn Alla imma mill-ħażen li jista' jitrabba fil-qalb tan-nies. Nitolbu ix-xahar ta' Novembru qed nitolbu għal eżistana mejtin, il-benefatturi ta' dan is-santwarju, qed nagħmlu talb partikolari għal dawk li mietu dan l-aħħar, partikolarment għal Frenċu u Marija, il-mejtin tal-familja Sultana. Nitolbu għal dik il-mara, dik l-om Mawċija illi mietet traġikament ġewwa l-Awstralja, ta' żewġ tfal. Tolbu għal żewġa Daniel. Nitolbu għal Marija Attard, il-mara tal-kavallier ġew hemm Attard illi ħallitna kmieni dalgħodu. Hekk nitolbu għal eżies mejtin tagħna. Nirringrazzjaw lill-Alla li bagħtilna x-xita. Nitolbu wkoll biex il-volontira jibqgħu jgħinu wara l-arar ta' Valencia f'Spanja. Għaw xi nies qed jgħidu grazzi lill-Alla għall-fejqan, ngħidula grazzi lill-Madonna ta' Pinu waqt li nippreżentaw it-talb tagħna u ngħidula hekk il-bżonnijiet tagħna tal-qrib u tal-bogħod waqt li nsellmula f'dan il-post għażiż u ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja, xogħol tal-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla, il-qana mulej Alla tagħna li junidma qudiemek, ikun jogħġbok da s-sagrifiċċju illi aħna qegħdin nofrulek. Naddafna mulej il-ħażen tiegħek, il-bniet tiegħek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn biex jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb, taqasmilna bidejk miftuħa id-doni mis-sema. Inti tagħmel minna, minn kull wieħed u waħda minna, tempju tal-Ispirtu Santu. Bil-ħidma tiegħek tqaddes il-Knisja l-arusa ta' Kristu, is-sebbaħa fis-sema, ferħana ta' kotra kbira ta' wlied
għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Sanna floli ta' smawiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna floli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġa radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, int oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-eżies tagħna mejtin. Fiskiet nitolbu f'dawn il-ġrani ta' eżies dan ix-xahar ta' Novembru għall-eżies tagħna mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għandna l-Ġesu hawnhekk, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ikun li tridin fis-semek fl-ard. Ħafna ta' aħfrinna bħalma naħfru l-naħati. Jaħannix fil-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu l-lejla lilna. Inħallilkom is-sliem. Natikom is-slim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem l-għaqda li inti trid fih li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej
ikun dejjem magħkom. Għatu l-paċi xulxin. Sa nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin, waqt li qed isir il-qsim tal-Ewkaristija ngħidu ħaruf talla. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. If tu al compera Cristo
O Ġesu sagramentat, ikollok ħnina u karità, l-erwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwieni, eħlishom min-nar, ħudhom il-ġenna miegħek ħalli jgawduk fl-eternità, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi, nitolbu. Għati mulej lill-poplu qaddis tiegħek il-frott tal-għena u barka tas-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum. Bi Kristu Sidna fl-aħħar tal-qudiesa kif imdorrijin nagħmlu ngħidu 3 Ave Marijiet. Huma ħafna dawk in-nies li jirrikmandaw ruhom fit-talb tagħna. Illum stess diversi nies jiġu hawnhekk u jitolbu l-Madonna. Imma hemm oħrajn li ma jistgħux jiġu u jgħidulna biex nitolbu għalihom. Nixtieq nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom u jekk wara jkun hemm xi ħadd li jrid jidħol fil-kappella żgħira nagħmlu talba partikolari għal dawk li għandhom xewqa u talba ta' grazzja speċjali. Għada se nagħmlu rużarju fis-6 ta' filgħaxija, jekk it-temp ikun tajjeb nagħmluha barra, il-talba ta' rużarju għal paċi jekk ikun il-maltemp niltaqgħu hawnhekk fis-santwarju. Nhar il-ġimgħa u l-ħadd li ġejjin 15-17 ta' Novembru fis-sala tas-santwarju li tinsab taħt it-suntier tal-Knisja se ssir fiera ta' pasturi u rigali mill-isbaħ taċ-ċeramika maħduma bl-idejn hawnhekk ġewwa Ribtana Sqallija. Għalhekk nħeġġukom biex min ikun irid jakkwista dawn l-oġġetti artiġjanali marbutin mal-miliet tiġu hawnhekk il-ħinijiet bejn id-9 u s-6:30 ta' filgħaxija. Loti tad-demm min jista' għada morru x-xewkija il-Berġa u nieħdu l-ID card magħna li tagħti d-demm hija karità kbira. Il-mulej magħkom jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa, issa fissija, flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu.